tajba. Nilqakom għal qudiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi magħkom. Illum is-26 ta' Jannar qegħdin niċċelebraw żewġ dixxipli żgħażagħ ta' San Pawl. Aħna nafuhom ukoll bħala leaders tal-komunitajiet tagħhom jew inkella isfijiet il-qaddisin Timotju u Titu. Lilhom Pawlu fix-xuħija u fil-priġuniera tiegħu kitbilhom ittri sbieħ ħafna. Mhumiex twal l-ittri lil Timotju u lil Titu huma pjuttost ittri osra m'għandhom ħafna tagħlim sabiħ dwar il-leadership fil-Knisja. Nitolbu l-interċessjoni tagħhom propju għal kull min fil-Knisja għandu responsabilità ħalli ikun tassew dixxiplu tal-mulej. Meta fittxew il-qabar ta' San Pawl propju fil-post fejn tradizzjonalment kien mitfun l-Apostlu missierna San Paolo fuori le mura, sabu wkoll il-fdalijiet ta' dawn iż-żewġ dixxipli Timotju u Titu. Tant ir-rabta tagħhom miegħu kienet qawwija. Timotju kien leader tal-Knisja f'Efesu u Titu kien leader jew isqof fil-Knisja fi Kreta. Huma leaders mediterrani ħafna qrib tagħna. Kienu wkoll qrib ħafna id-dinja Griega imma Uludija u Pawlu jiftakar anke l-ġenituri tagħhom boża kbira. Hekk meta naqraw il-kitbiet ta' Pawlu lil Timotju u Titu wieħed jifhem ukoll kemm importanti l-familja biex fiha nitgħallmu nkunu nsara, leaders kif jixtieqna l-mulej. Fil-bidu ta' din il-quddiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni, il-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inżejjint lil San Timotju u lil San Titu bil-virtujiet tal-Apostli. Għatina l-għajnuna tat-talb tagħhom biex ngħixu ħajja sewwa u tajba f'din l-art u jistoqilna naslu fis-sema pajjiżna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Biddu ta' tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Pawlu, bir-rieda ta' Alla Apostlu ta' Kristu Ġesu, skont il-weda tal-ħajja li hi fi Kristu Ġesu, lil Timotju, iben Aziz. Grazzja, ħniena u sliem minant Alla l-Missier u minant Kristu Ġesu Sidna. Inrod ħajr lil Alla li lilu nqim kuxjenza safja bħal missirijieti, hekk kif niftakar fik bla qiegħda fit-talb tiegħi lejl u nar. Meta niftakar fid-dmugħ tiegħek għalija, tiġini x-xewqa li narak biex nimtela bil-ferħ. Niftakar fil-fidi vera tiegħek, fidi li l-ewwel kienet ta' nantek Lloyd u ta' ommok Ewnike u li ma għandi ebda dubju li hi fik ukoll. Minħabba fekk infakrek biex tħeġġeġ fik id-don ta' Alla li jinsab fik bit-tqejjid ta' idejja. Għax Alla ma tagħniex spirtu ta' biża' imma spirtu ta' qawwa, ta' mħabba
u ta' rażan. Mela tistħi xejn minħabba fix-xhieda għal sidna anqas minħabba fija priġunier tiegħu, imma bagħti miegħi għall-Evanġelju bil-qawwa ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajl l-Alla. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Ħabbru minn jum għal jum is-salvazzjoni tiegħu, xandru fost il-ġnus il-glorja tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għatu lil-mulej familji tal-popli, għatu lil-mulej sebħ u seta, għatu lil-mulej is-sebħ ta' ismu. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Ejdu fost il-ġnus il-mulej saltan. Tassew, id-dinja twaqfet biex qatt ma titħarrek. Huwa jiġġudika il-popli bis-sewwa. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin, bagħtni nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien il-mulej qabbad 72 oħra u bagħathom 2 qablu f'kull belt u post fejn kien sejjeru. U qalilhom, il-ħsatu kbir tas-sew imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela li sit il-ħsat biex jibgħat ħaddiema għal ħsat tiegħu. Morru, araw qiegħed nibatkom bħal ħrief qalb lill-pub. Teħdux magħkom labut la ħorġa u lanqas qriq u fit-triq isselmu l-ħadd fid-dar fejn titlu l-ewwel għajdu slim lil din id-dar. U jekk fiha jkun hemm bini sliem jistrih is-slim tagħkom fuq. Jekk le, it-tislima tagħkom terġalkom lura għandkom. Ibqgħu għandik il-familja u kulu jxorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru mingħand familja l-oħra. F'kull belt li fiha tmorru jilqgħukom kulu dak li qegħdulkom qudiemkom fejqu l-morda tagħha u lin-nies jgħidulhom is-saltna ta' Alla waslitilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju li tnatfu minnu bitna. Din is-silta mill-kapitlu 10 ta' San Luqa Ġesu jagħtina ftit ir-regoli tal-missjoni mhux biss tad-dixxipulat. Imma jaqbad 72 oħra, ġifieri mhux 12 imma grupp ta' 72 u jibgħathom 2 u jallimhom jagħtihom guidelines dwar kif iridu jkunu missjonari. L-ewwel nett jallimhom mal-ewwel li jridu jafdaw ħafna fil-mulej. Anke għaliex dak kollu li l-mulej jgħidilhom jinġabar f'din il-ħaġa. Inti għandek missjoni ġejja mingħand il-mulej, mela trid tippreokkupa ruħek għal x'se tiekol, se tilbes, fejn se torqod, dawn huma ħsibijiet li jorqtuna l-koll. Imma mbagħad tittafda fil-mulej, tittafda wkoll fil-fatt li l-mulejja fi qlub ġenerużi biex jgħinukom u jiffaċilitawkom il-ħajja tagħhom. Mhux dejjem. Jafżana wkoll li se jkun hemm min ma jilqaniex.
Jawżana wkoll li l-ambjent jista' jkun ostili. Dik il-frażi nibatkom bħal ħrief qalb lil pub. Mela il-missjoni mhijiex se tkun missjoni faċli, hemm ambjent ostili, tinża mill-pjanijiet tiegħek, tinsihom, hemm ħafna wkoll nuqqas ta' sikurezza. Imma fl-istess ħin jurihom ukoll it-teżor li qed iġorru. La qegħdin jagħmlu missjoni f'ismu, qed iwasslu sliem kull fejn imorru u qed iwasslu dan il-messaġġ sabiħ. Is-salbna ta' Alla waslitilkom. Imma b'mod konkret f'kull dwelt li fiha tmorru u jilqgħukom għax mhux kulħadd se jilqana. Kulu dak li qegħdulkom qudiemkom, jiġifieri idħlu f'intimità mal-kultura tal-post, man-nies tal-post, mingħajr ħafna familjarità żejda, imma waslu wkoll il-fejqan. Fejqu l-morda tagħha. Hemm il-fejqan u l-kelma, il-kelma tas-saltna. Aħna niċċelebraw il-festa ta' dawn iż-żewġ dixxipli tal-Apostlu Missina ta' daw iż-żewġ leaders antiki tal-komunità Timotju u Titu. Nitolbu li aħna jkollna dis-sens ta' fiduċja. Ħafna drabi nilmentaw li l-affarijiet mhux sejrin kif nixtiequhom jew forsi kif nifhmu li jixtieqhom il-mulej. U kultant hekk ukoll. Imma se naqtgħu qalbna. Il-mulej avżana li l-ambjent jista' jkun ostili, avżana li mhux kulħadd se jilqa' l-kelma tiegħu jew il-kelma li nwasslu f'ismu. Imma il-mistoqsija li rridu nagħmlu lil nfusna hija din. Aħna f'kull ma nagħmlu, f'min qegħdin nafdaw? Qegħdin nafdaw fil-mulej? Il-bqija fideh. Permettu li l-lum f'dan il-moment ta' talb nagħmel talba personali ħafna għall-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona. Il-bieraħ iċċelebrajna il-birthday tiegħu u anke l-isem tiegħu Pawlu fil-festa tal-konverżjoni tal-Apostlu Missierna, imma bħallum ukoll Pawlu Cremona ġie konsagrat Arċisqof ta' Malta. U għalhekk nitolbu ħafna għalih, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu ħafna l-pajjiżna, mod speċjali għall-preżenza tal-Knisja f'pajjiżna biex tkun dejjem preżenza sabiħa li twassal il-valuri sbieħ ta' paċi, ta' sliem, ta' ħajja, ta' solidarjetà, ta' paċi tas-sew. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal min immexxi l-pajjiżna biex il-mulejja tieħ dawl u qalb doċli u jaraf ikun difensur tal-poplu tagħna li żjed tal-vulnerabbli u tal-innoċenti, inkluż it-tarbija fil-ġuf. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja. Ħafna drabi il-paċi li joffri l-mulej aħna l-bnedmin ma nilqgħuhiex, anzi nagħmlu kollox bil-maqlub. U nifhmu li forsi hekk aħjar, imma veru aħjar li noqtlu li xulxin, li nkissru li xulxin. Nitolbu ħafna, ħafna għal paċi fid-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jien nixtieq nitlob anke għaż-żgħażagħ tagħna biex ikunu żgħażagħ li jitilgħu f'ambjent protett, f'ambjent fejn jistgħu jitilgħu fl-ossa ta' kull wieħed waħda minna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna bil-interċessjoni tal-Apostlu Missierna San Pawl u tal-qaddisin tiegħek Timotju u Titu bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fittxju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox jisma' t-talb tagħna biex sagrifiċċju lill-poplu tiegħek se joffrilek fit-tifkira ta' San Timotju u San Titu ixerret fuqna d-doni tal-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li l-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Timotju u San Titu, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tagħhom. Is-saħħaħa fil-erb bit-tagħlim li huma xandru u tilqa' t-talb li jagħmlulek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismutu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna, flori ta' smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna, flori ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalik nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati għal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kullu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xerret għalikom għal bnedmin kollha l-mafra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolni. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawr tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli b'mod speċjali l-Apostlu missierna San Pawl, mal-qaddin isqfijiet Timotju u Titu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħrukum sebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kol ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi.
la tħares lejn dnubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li jintrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma' U miegħek ukoll. għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha minn kull ħasen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċivejna mulej ir-ran tal-fidwa ta' dejjem, ferħanin fit-tifkira tal-isfijiet Timotju u Titu. Għamel din it-qarbina mqazza tkun għalina ta' għajnuna issa għali ġej bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Noffru dan ir-Rożarju għall-isfijiet kollha tal-Knisja Kattolika. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddis ismek tiġi saltinatek ikulli titin kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, ħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titin kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum ħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna tal-Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti bismewwiti tgħaddis ismek tiġi saltnatek. Kulli titin kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima lik ammen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti bismewwiti tgħaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima ammen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk inti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan Slim amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan Slim amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan Slim amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Glorja l-Missier l-Spiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur Tanġu Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-għajt. Missirna li inti fis-smewwieti taqdis ismek tiġi saltnatek ikulli titin kif is-semek ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum maħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan Slim amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan Slim amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan Slim amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Glorja l-Missier l-Spiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi Jistrieħu fuqhom. fis-slim. Amen. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slim għalik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnatu li teva. Lilek nitnidu aħna nikun nolfu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Għamel avukata tagħna daw għallejna daw klajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina u dana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, u pija, u ħelwa, Verġni Marija. Tlopalina għaddisom Malla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bis-smewwieti taqdis ismek tiġi saltnatek. Ikulli tritin kif is-semek ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum maħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek bekk int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Glorja l-Missier l-Spiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi Jistrieħu fuqhom. fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu isma. Kristu smana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tana. Missier eternal. Ħenna lina. Eben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisa. Ħenna lina.
Trinità Qaddisa l-Lawieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Ommalla. itlob għalina, Imqazza Xebba ta' ġbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħniena. itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Om Muxebba. itlob għalina, Om it-tam. itlob għalina, Om li zjed safja. itlob għalina, Om li zjed nadifa. itlob għalina, Om bla tiba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-ħaġa. itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollu kaqa. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' itlob għalina, mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-er. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Sant. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' lavorju. itlob għalina, Dar ta' d-dej. itlob għalina, Arka ta' rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib ta' sema. itlob għalina, Kewkba ta' filolu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midinbi. itlob għalina, Faraġ tal-migranti. itlob għalina, Faraġ tal-imni ktin. itlob għalina, Għajduna tal-insana. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriark. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apposti. itlob għalina, Sultana tal-marti. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġi. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnista minna l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rużarju mqaddis. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċ. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. aħfrilna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisom malla. biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħera u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema jitfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li ġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina int fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denni. Amen. San Giuseppe tal-Bsar, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missierna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Prega, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, Qaddisin Timotju u Titu, itolbu għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqiegħu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk inħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġlu il-qaddisin kollha tiegħu.